Il-Kunsilliera tal-Partit Laburista fis-Siġġiewi resqu mozzjoni fil-laqgħa tal-Kunsill Lokali u rrifjutaw li jikkonsultaw mal-pubbliku dwarha. Mozzjoni li biha jitħarsu iktar l-interessi tal-Gvern Laburista milli tar-residenti Siġġiewin. Il-mozzjoni ġiet ippreżentata mis-Sindku Kerstin Sant biex jirtira appell dwar il-proġett ta' social housing fis-Siġġiewi. Mozzjoni li ġiet sekondata mill-Kunsilliera Laburisti. Iżda s-Sindku Laburista lanqas biss kien jaf id-dettalji tal-appell li dwaru ressaq din il-mozzjoni. Kerstin Sant qal li l-appell li kien qed jirreferi għalih huwa dwar 4 units residenzjali biss ta' social housing. Min-naħa tagħha il-Minority Leader Alessia Bsajla Żammit ġibdet l-attenzjoni tas-Sindku Laburista li l-mozzjoni tiegħu stess tirreferi għal appell fuq 80 unit residenzjali li jrid jagħmel il-Gvern fis-sit imsemmi u mhux 4 biss kif kien għadu kif qal. Hi qalt li ma tistax tifhem kif wieħed jista' jkollu serħan il-moħħ fuq it-tmexxija Laburista tal-Kunsill tas-Siġġiewi meta s-Sindku jressaq mozzjoni li qas biss jafx fiha. Kerstin Sant kien diġà ressaq mozzjoni 3 xhur ilu biex jirtira appell li kien għamel huwa stess għaliex kien qal li jagħmlu bla ma kien jaf dettalji dwar l-applikazzjoni. Dik id-deċiżjoni swit il-Kunsill Lokali €1200 minn flus li suppost intużaw għal ġid tas-Siġġiewin. Il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista Alessia Bsajla Żammit, Julian Borg u Francine Farrugia ikoll saħqu fuq il-bżonn li qabel il-Kunsill jieħu deċiżjoni li jirtira appell għandu jagħmel laqgħa pubblika biex il-Kunsillieri Laburisti jispjegaw li residenti Siġġiewin raġunijiet għaliex iridu jirtiraw appell. Il-Kunsillieri Nazzjonalisti resqu emendi għal kull paragrafu tal-mozzjoni ippreżentata mis-Sindku u sostnew li l-mozzjoni eskludiet informazzjoni utli.